Elliot Paul Busittil ta' 36 sena minn Ħattart baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat b'attentat ta' qtil, dan wara li jumejn ilu allegatament darab Bulgaru b'daqqiet ta' sikkina f'Taqali. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Keith Arnaud, akkużat wkoll li fl-istess ħin Busuttil allegatament seraq flus minn fuq il-vittma. Il-prosekuzzjoni tenniet kif il-kundizzjoni tal-Bulgaru li jinsab rikoverat l-isptar għall-kura qalbet għall-aħjar. Id-diviża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. Redeemer De Bono ta' 33 sena minn San Pawl il-Baħar inħeles mill-arrest wara li tressaq il-qorti akkużat li allegatament għeddet jew dejjaq lill-eks sieħba tiegħu. Quddiem il-qorti ħareġ kif għalkemm ir-relazzjoni bejn l-akkużat u l-eks tfajla tiegħu intemmet madwar 4 xhur ilu fis-sigħat li għaddew ir-raġel allegatament beda jdejjaqa b'messaġġi ta' theddid. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-eks sieħba tiegħu blokkjati minn kull aċċess ta' komunikazzjoni, iżda l-akkużat allegatament baqa' jibgħat messaġġi fuq il-mowbajl ta' binthom li tgħix ma' omma. Id-diviża spjegat li l-kwistjonijiet bejniethom ilhom għaddejjin hekk kif it-tfajla allegatament darba minnhom saqet fuqu bil-karozza. Olandiż ta' 22 sena li qed btala f'Malta ammetta li għamel ħsara fuq ATM tal-HSBC meta kien xurban f'Paċivil. Fil-qorti ġie spjegat kif l-Olandiż għamel ħsara fuq l-ATM għax ma tagħtux il-flus biex jixtri pakkett sigaretti. Id-diviża qalet li l-Olandiż qed jistenna lill-ġenituri tiegħu biex jiġu Malta u jħallsu l-ħsara li għamel binhom. Fis-sentenza tagħha l-qorti tat li l-akkużat 18-il xahar ħabs sospiżi għal sentejn u ordnatlu jħallas ftit aktar minn 13,000 euro.